55 siġra, 55 nifs ġdid. Messaġġ ċar mill-Partit Nazzjonalista f'din il-ġimgħa importanti li fiha qed jiċċelebra l-Festi tal-Indipendenza iżda fuq kollox messaġġ qawwi favur l-ambjent. Il-ħamis filgħodu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija flimkien mal-amministrazzjoni, membri tal-Ferat u ħaddiema ta' Net Television ħawlu dawn is-siġar f'Witolliqa li huwa post mill-isbaħ biswit l-Università amministrat minn Nature Trust. Net News ħal-kummenti ta' Orjana Balzani li tieħu ħsieb li maniġġjar ta' din iż-żona u li magħna tkellmet dwar l-effett ta' tqaċċit tas-siġar u kif siġar ġodda jieħdu żmien biex iħallu l-istess effett bħal siġar maturi. Kollox jieħu żmien anke sempliċement tistennija biex tħawwilha. Għandek snin u għandek ħafna ilma, ġifieri dawn l-affarijiet jieħdu żmien. Għalhekk aħna nieħduha bi kbira meta tqaċċaċ xi siġra Maltija li tkun xieħa. Adrian Delija minnaħat jew stqar li fil-waqt li f'pajjiżna għaddej massakru ta' siġar, il-Partit Nazzjonalista rrid jgħaddi messaġġ ta' determinazzjoni favur l-ambjent. 55 siġra u xtieli. Fil-55 anniversarju tal-Indipendenza, però il-messaġġ importanti mhux in-nur, il-messaġġ importanti huwa s-siġar f'pajjiżna, l-ambjent u tniġġis. Nafu li fl-aħħar xhur snin isu kien hemm assalt fuq dak kollu li ħaddar f'pajjiżna fuq is-siġar f'diversi lokalitajiet. Dan ukoll direttament indirettament marbut ma' statistika ċara li anke ħarġet din il-ġimgħa mill-Eurobarometer li qed turi li f'pajjiżna sfortunatament qegħdin fl-ogħla post f'dak li huwa t-tniġġis tal-arja. Adrian Delija tenna li huwa fatt mill-aktar pożittiv meta jara li ħafna diġà qed isemgħu leħinhom b'saħħa favur l-ambjent u s-siġar. Tkunu konxi, qed iqumu, qed jitkellmu, qed jgħidu, qed jimxu, qed jimmarċjaw u jridu jagħmlu xi ħaġa. U nistgħu nagħmlu xi ħaġa. Fost dawk li pparteċipaw f'din l-attività kien hemm il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġus, is-Segretarju Ġenerali Clyde Puli, diversi deputati u kandidati tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll żgħażagħ. Intant fi żmien li ġej se jiġi assigurati li dawn is-siġar ikomplu jiġu ikkurati u jingħataw l-ilma li għandhom bżonn. Dan apparti li fil-post għaddej programm biex jixxettlu aktar pjanti u siġar endemiċi. Bħala l-ewwel fażi tal-proġett qed inneħħu siġar invażivi bħal bajtar tax-xewk, ħafna nies jaħsbu li l-bajtar tax-xewk hija siġra ta' Malta imma ġiet introduced mill-Messiku u qed tikkompeti ma' siġar Maltin. Allura dik hija l-ewwel fażi li qed nagħmlu hawnhekk. U mbagħad kif nikklerjaw area mill-bajtar qed inħawlu siġar endemiċi Maltin kif għamilna llum. Robert Cremona, Net News.